naf li l-lum Mater Dei kellha tinfetaħ sala oħra. Jiġifieri is-sala li kien hemm b'diżinjata l-COVID intliet u kellha tinfetaħ sala oħra. Jiġifieri għamilna step daka ġaddejna minna, iżjed ma jiżdiedu n-numri, iżjed jiżdiedu l-steps. Imma s'issa ringrazzjaw il-bambini mwit m'hemmx u l-informazzjoni li għandi n-nies li hemm serji huma nies mhux vaċċinati. Din hija sitwazzjoni attwali li hemm bħalissa fl-Isptar Mater Dei hekk kif pajjiżna qed jerġa' jaffaċċja mewġa ġdida ta' każi ġodda ta' COVID-19. Il-President tal-Assoċjazzjoni Medika Maltija tabib Martin Balzan sostna li sa tnejn kien hemm żewġ persuni rikoverati fit-taqsima tal-kura intensiva fl-Isptar Mater Dei biż-żewġ persuni jidher li ma ħadux it-tilqima kontra l-COVID-19. Apparti dan il-persuni l-oħra rikoverati l-isptar huma fil-maġġor parti tagħhom barranin, buħud minnhom mhumiex ivvaċċinati. Martin Balzan tenna li pajjiżna reġa' għamel l-istess żball tas-sena l-oħra u mar għal turiżmu tal-massa. Bħala mam huma kienu taw il-parir biex jiġu Malta biss nies vaċċinati kif ukoll isir swab test il kull persuna qabel tidħol f'pajjiżna. Iżda l-Gvern beda jattwa din il-miżura tard wisq wara li laħqu bdew jiżdiedu sew il-każijiet pożittivi ġodda ta' COVID-19. Martin Balzan qal li peress li din id-deċiżjoni ttieħdet tard spiċċa daħal varjant ieħor ta' dan il-virus bidħul ta' diversi studenti barranin li ma kinux ivvaċċinati. Pjuttost milli konna kawti u promotjajna Malta bħala post safe, għana ħafna vaċċinati, aħna qegħdin attenti, sewa, aħna jidħlu biss minnu vaċċinat u minnu jagħmel swab u minnu bil-aqal. Le, aħna morna turiżmu tal-massa ta' nies bla vaċċin u l-konsegwenza huwa l-lum għama tawru xmata studenti fil-kwarantina. Sewa, u tista' tgħid li peress li n-numri għoljin, il-bookings fit-turiżmu naqsu ħafna, jiġifieri biex morna n-numri kbar ġranna bħas-sena l-oħra wara ġimagħtejn biss it-turiżmu ħadaqqa kbira. Mela da, min se jweġġa? Se jweġġa min jinvesti fit-turiżmu, se jweġġa min jaħdem fit-turiżmu u se mbagħad aħna l-isptar li rridu niffaċċjaw il-Mart. It-tabib Balzan qal li iktar ma jiżdiedu l-każi pożittivi ġodda iktar impossibilità li tikber il-pressjoni fuq is-settur tas-saħħa. Huwa sostna li biex dan is-settur jerġa' jkollu serħan il-moħħ hemm bżonn il-każijiet pożittivi jerġgħu jinżlu għal inqas minn 10 kuljum.